Black Friday tas-sena l-oħra kienet ġurnata rekord f'dak li kien irreġistrat bħala beħ u allura qed nittamaw li minkejja dak kollu li qed jiġri f'pajjiżna mill-aspett ta' negozju matul il-Black Friday il-ħwienet ma jiġux affettwati. Saħaq dan, il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, il-GRTU Paula Bela, f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie spjegat dak li ħejjiet il-GRTU biex tgħin lin-negozji matul il-Black Friday, ġurnata li mad-dinja kollha popolari għar-roħs li joffru diversi ħwienet fil-prodotti tagħhom kif ukoll offerti oħra vantaġġjużi. Il-GRTU ħejjew fuljett li jinkludi l-offerti li se joffru numru ta' ħwienet li huma membri tal-GRTU. Dan il-fuljett jista' jiġi aċċessat minn fuq il-paġna ta' Facebook tal-GRTU. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-GRTU Abigail Mamo spjegat li f'dak li huma preparazzjonijiet huma tkellmu mal-għaqda tal-Kunsilli Lokali u anke mat Transport Malta sabiex jikkoperaw flimkien. Abigail Mamo fissret illi l-impenn min-naħa tal-GRTU għal Black Friday qed isir bl-iskomp li l-infiq isir mill-ħwienet f'Malta biex jiġi aġevolat in-negozju lokali.